Huma madwar 5,000 anzjan u anzjana li għandhom qrib 80 sena li jgħixu fid-djar tal-anzjani. Il-Kamp tal-Le irid jassigura l-vot tagħhom li huwa meqjus bħala kruċjali biex ir-referendum ma jgħaddix. Sorsi informati sew qalu lil One News li tal-Kamp tal-Le qegħdin iħejju għal kollox bħal pereżempju li abbort il-vannijiet jew karozzi li ser jintużaw biex jitwasslu l-anzjani jkun hemm assisin u sorijiet jgħidu rużarju. Sorsi oħra qalu li l-vetturi attrezzati apposta biex bihom jinġarru l-morda ilhom żmien li nkrew mill-Kamp tal-Le biex ma jużhom ħadd aktar. Il-Malta Today rapportat li saħansitra f'San Vincenz de Paul xi assisin tkellmu ma' xi anzjani u qalulhom li jekk jivvutaw favur id-divorzju mhux se jitħallew jitqarbnu. Jingħad ukoll li fil-jiem li għaddew membri lajċi mill-Azzjoni Kattolika minn tal-Mużew, mill-Legion of Mary, mill-Opus Dei u l-Moviment ta' Kana qegħdin iduru bib-bieb sabiex jikkonvinċu lil dawk indeċiżi biex jħorġu jivvutaw le. Il-Partit Nazzjonalista qed ikun ċentrali f'dan kollu bl-eks Segretarju Ġenerali Joe Saliba reġa' tfaċċa fix-xena. Uħud mid-djar tal-anzjani li fihom qed issir pressjoni mal-anzjani sabiex jivvutaw kontra d-divorzju huma dawk ta' Zaren Vassallo, finanzjatur ewlieni tal-Partit Nazzjonalista.